Il-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grech irid iħodd il-liġi tal-kera għal proprjetajiet mikrija ta' qabel l-1995 dan wara li Gvern Laburista immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela ħareġ b'soluzzjoni f'din is-sitwazzjoni li kienet se tħalli familji, speċjalment anzjani bla saqa fuq rashom. Dan hekk kif skont il-programm elettorali tal-Partit ta' Bernard Grech weda numru 22 se twaqqaf loti tas-sussidju għal min jikkwalifika fi żmien 3 snin. Dan ġie rimarkat mill-Ministru Grodri Galdes waqt dibattitu mad-Deputat Nazzjonalista Claudette Buttigieg fuq ix-xandir nazzjonali. Posta qegħdin jagħmlu numru 22 fejn qed jgħidu is-sussidju tal-liġi tal-kera tal-1995 li huwa wieħed fejn il-Gvern jagħti 11,000 euro biex anzjani li ħajkollhom il-kirja ġustata wara l-bord tal-kera, il-Gvern itihom kważi 95% jekk mhux iktar tas-sussidju dak ħajġi tapered aqra Claudette, aqra ħilhom in-nies ħalli tara xi tgħid. Jiġi tapered u b'mod temporanju għal 3 snin. Wara 3 snin x'jiġri? Wara 3 snin dawk l-anzjani spiċċaw barra triq. Hawnhekk id-Deputat Nazzjonalista bdiet taqra minn fuq il-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista iżda il-Ministru Galdes innota kif il-weda tal-Partit Nazzjonalista se taġġusta l-isfel is-sussidju li qed jagħti bħalissa il-Gvern għal omor l-inkwilin u li Bernard Grech se jtieħ għal 3 snin u wara trid terfa' waħdek il-pis tal-kirja. Tingħata għajnuna stabilita fil-liġi b'mod temporanju tapered fuq medda ta' 3 snin. Għalfejn tapered? Biex inti tressa qabel mod il-mod. X'tressa, dak jiżdied irid is-sussidju mhux jonqos. Mela inti taf x'ettajt Claudette. Mela aħna nitkellmu minn kirjiet ta' anzjani li kellhom 230 li dawk jispiċċaw ħallsu s-sakera ta' 5,000 euro. Dawn anzjani li għandhom 6,000 euro pensjoni. Mela aħna għamilna ċara li s-sussidju tal-kera għandu jġorru il-Gvern kważi kollu. U l-Gvern ħajtihom 10,000 euro sussidju. Hemm min qed jieħu ċekk ta' 5,000 euro. Mela da, hekk ħadd it-taper jaħulu fuq 3 snin ta' jispiċċa allura b'xejn wara 3 sena. Evidentament Claudette Buttigieg inqabdet ħawwat spiċċat id-dur żugraga mal-weda tal-Partit Nazzjonalista li mhijiex studjata. Tafu xi ktibtu hemmhekk. Ma tafux xi ktibtu hemmhekk. Ma ndaħux. Ma is-sussidju tidu żidu minn 10,000 il fuq mhux tittajperjawh bil-kontra. Għandek ukoll, Kompli aqra ħieli, kompli aqra ħieli. Għandek ukoll il-fatt illi lil min qiegħed jikri aħna ħanatuhom il-benefiċċju illi jekk inti għandek pereżempju ħansemmi tħul mill-kirjiet ta' anqas minn 300 fix-xahar ikunu eżenti mit-taxxa. Mela inti qed tħalla, inti qed tħajjar. Aħna titkellmu fuq is-sussidju mhux it-taxxa. Qed norbothom flimkien. Il-Ministru Galdes kompla jistaqsi lid-Deputat Nazzjonalista biex tispjega dwar il-weda li tispiċċa tiżgombra l-anzjani minn djarhom. Claudette. Affordable. Fl-aħħar mill-aħħar. Għadek ma weġibnix. Kif sussidju l-lum il-aħħaq 10,000 sewwa, qed nitkellmu fuq kirjiet li kienu 230 u issa ġibtuhom ħanġibuhom pereżempju 6,000, 7,000 biex is-sidin jieħdu xi ħaġa lura. Lill-inkwilini hemmhekk qiegħda miktuba ċara u tonda miktuba, ħadd it-taper jawlhom u tuhomlhom għal minimu ta' 3 snin. Meta aħna fil-liġi ktibna b'mod ċar li dawn għandhom jibqgħu jitħallsu għal omorhom u l-Gvern qed jiggarantilhom fuq valur ta' proprjetà li tiswa nofs miljun. Aħna ħanżidu ma' dik. X'iżidu qegħdin itnaqsu. ħaninkludu. F'dan id-dibattitu ta' 20 minuta kompli toħroġ in-nuqqas tarfin fil-Partit ta' Bernard Grech dwar il-wediet li qed joħroġ u dan mingħajr costings.